B'investiment riċenti li jammonta għal total ta' kważi 11 miljon euro, il laboratorju tal-ġenetika molekolari qed iġeddet u jkabbar ħidmitu. Dan grazzi l estensjoni ta' żewġ solari fil-binja eżistenti flimkien ma' apparat ġdid. Dan il-laboratorju fiħdan l-Università ta' Malta ilu snin 80 iwetta riċerka fuq il-ġenetika bi fuq kondizjonijiet u mart bħatta la' familji il-Mediterranean Fever, Cystic Fibrosis, il-Kanċer u oħrajn. Il-kap ta' dipartiment il-professur Christian Sherry spiega kif dan il-laboratorju jati servizz u kolla l-onkoloġija fejn il-tumur ikun it testjat biex ikun iverifikat verifikat li ma' trattament joffri l-aqwa soluzzjonijiet blin inqas effetti kollaterali ċerri kompla jispiega li ta' d-departiment uwa iktar minnek. Ovvjament, naħsbu iktar biex jissa nimxu fuq, immexu l-apparat ta' na nkabru nishtiq fit fitiħor, nkabru unkabru arka il-numru ta' testijiet li jedin namlu, għanna naħsib l-sa sena nkunu din il mal-mija, ġins li għandhom u mal-kanser, biex bekk, għapartin n fil frontiera ta' dal-qasam, nismatu serviz aħjar għal-malta u għal-poplu Fiżjara fil-laboratorju tal-ġenetika molekolari li jinsab fil-bini ta' xjenzi biomediċi fl università ta' Malta, il-segretarju parlamentari Chris Fern Saha li dan il-laboratorju huwa importanti għax joffri riċerka speċjalizzata dwar il-kondizjonijiet li jolqtu li l-pazjenti Maltin. Għedin, namlu ħafna riċerka fuq il-pazjenti Maltin u fuq mart tal-pazjenti Maltin biex nkunu nistaw natu trattament eżatt tal dak li għandu bżonn il-pazjent ma' din hija xi ħaġa importanti ħafna li l-gvern qiegħed investi, investi sew fiha, għax bekk nkunu nistgħu nġibu dejjem l-avvanzi fil-qasam tal-mediċina għall-pazjenti.